Il-Konsil tas-Sigurtà tal-Ġnus Maqhuda fis-27 ta' frar li għadda qabel b'mod unanimu li l-Ġnus Maqhuda timponi sanzjonijiet ekonomiċi fuq il-Libja. Il-poteri tal-Kunsil tas-Sigurtà tal-Ġnus Maqhuda joħorġu minn trattat li kull pajjiż irid jiffirma biex jissieħeb membru fil-Ġnus Maqhuda. Huwa trattat speċjali għax l-ewwel ħaġa hemm il-fuq minn 190 stat illi rratifikawh prattikament id-dinja kollha. Huwa speċjali għax taħt l-artiklu 103 kull min jiffirma trattat irrid jirrispetta l-obbligazzjonijiet kollha tat-trattat u ma jistax jidħol xi ftehim ieħor jimur kontra dak it-trattat. Allura naħseb li llum nista' ngħidu li trattat huwa suprem fuq trattati oħrajn, jorbot il-fuq minn 190 pajjiż u llum kważi tista' tikkonsidra bħala l-kostituzzjoni tal-komunità internazzjonali. Il-Kunsil tas-Sigurtà tal-Ġnus Maqhuda li impona dawn is-sanzjonijiet huwa responsabbli għaż-żamma tal-manteniment tal-paċi internazzjonali. Malta mhix membru fih dan il-Kunsil tas-Sigurtà tal-Ġnus Maqhuda li ma' kunsil huwa ffirmat minn 15 il pajjiż, ħamsa minnhom b'mod permanenti u li bil-fors iridu jaqblu fuq riżoluzzjoni ta' dan it-tip. Taħt l-artiklu 25 tal-ċarter, kull membru tal-Ġnus Maqhuda u Malta daħlet fl-1964 kważi xi ġimgħat wara l-indipendenza. Huwa marbut illi jonora r-riżoluzzjonijiet tas-Sigurtà tal-Kunsil tas-Sigurtà. U obbligu. Issa taħt il-kapitlu 7 taċ-ċarter il-Kunsil għandu ċertu poteri. Fostom hemm taħt l-artiklu 41 il-poter illi timponi sanzjonijiet ta' natura ekonomiku, ta' natura politika, diplomatika u propju dawn is-sanzjonijiet li qed naraw li daħlu in vigore fil-26 ta' frar huma manifestazzjoni tal-poter tal-Kunsil tas-Sigurtà illi tagħmel sanzjonijiet ekonomiċi kontra pajjiż, kontra anki individwi. Is-sanzjonijiet li qed timponi l-Ġnus Maqhuda u li Malta bil-fors trid issegwi huma maqsuma fuq erba' kategoriji differenti. U jekk persuna tinsab ħatja li kisret xi wieħed minn dawn ir-regolamenti tista' teħel sal fuq minn 116 il 1000 euro multa. Huwa obbligu ta' kull stat illi dawn is-sanzjonijiet mhux biss jiġu rispettati, imma jiġu anki enforzati. Tajli xiġri jekk dawn is-sanzjonijiet mhumiex biżejjed. Naturalment, taħt l-artiklu 41 hemm sanzjonijiet oħrajn, diplomatiċi, dwar telekomunikazzjonijiet, ecc. Però hemm ukoll, u alla ħares qatt naslu f'dan l-istat. Illi taħt l-artiklu 42 taċ-ċarter jista' il-Kunsil tas-Sigurtà jiddeċiedi illi juhu sanzjonijiet bl-użu ta' forza. L-ħares naslu hekk, però niftakru illi fil-każ tal-problema tal-Kuwait il-Kunsil tas-Sigurtà kien iddeċieda illi ma kienx hemm xejn tagħmel imma tuża dawn is-sanzjonijiet. Naħseb għadna l-bot, però inti saqsejtni xiġri jekk dawn ma jiġux ma jkunux effettivi u dawn huma l-poteri l-kbar li għandu f'idejh il-Kunsil tas-Sigurtà. Charlon Gouder, Alwa News, mill-Università ta' Malta.